Waqt żjara li għamel fis-suq tal-Birgu l-mexxej Laburista Joseph Muscat akkumpanjat minn martu Michelle iltaqa' ma' diversi bejjiegħa kif ukoll persuni li kienu qed jixtru. F'diskors li għamel fit-tmiem din iż-żjara Joseph Muscat tkellem dwar il-pjan tal-Energija li ħabbar il-Partit Laburista. Spjega kif minn barra r-rohs medju ta' 25% persuni vulnerabbli bħal familji fil-bżonn u pensjonanti se jkunu qed igawdu minn aktar rohs. Dan ir-rohs se jgħin mhux biss li l-ekonomija tirpilja, iżda anke lis-self-employed, inkluż lill-bejjiegħa tal-monti. L-ekonomija u s-self-employed iż-żgħar bħal huma dawk tal-monti li aħna rridu nagħtuhom id-dinjità ħajaraw ir-rota tiċċaqlaq għaliex il-persuni ħajkollhom il-klijenti tagħhom ħajkollhom aktar flus fil-but u allura hawnhekk ukoll in-negozju ħajibda jiċċaqlaq. Huwa qal li din il-proposta se tħalli aktar flus fil-bwiet tal-familji. Għalhekk l-għażla li għandu quddiemu l-poplu Malti hija waħda ċara għal Joseph Muscat. L-għażla li għandu l-poplu Malti mhuwiex jew ma jsir xejn u l-kontijiet jibqgħu l-istess jew jkun hemm bidla fid-direzzjoni u jorħsu. L-għażla hija jew jibqa' dan il-gvern u jerġa' jgħolli l-kontijiet wara l-elezzjoni li ġejja huwa impenn illi inkixef mill-Unjoni Ewropea, jekk jibqa' dan il-gvern jerġgħu jgħolew il-kontijiet. Jew inkella aħna roadmap ċara bi pjan ċar li spjegajnieh dalgħodu b'ħafna inizjattivi li permezz tagħhom ħarraħsu il-kontijiet b'25%. Joseph Muscat qal li r-rohs imħabbar huwa l-kulħadd u l-familji kollha għaliex l-għajda tal-Partit Laburista hija Malta tagħna lkoll.